Fost il-madwar 50 miżura li qed niltifru skejjel, għandna dawk ukoll marbutin mal-ispazji komuni. Irrid infakkar illi biex wieħed jidħol ġol iskejjel irid ikun awtorizzat. Biex persuna tidħol fl-iskola, trid titeħdel għat-temperatura u trid tkun libsa bil-fors maskla. Qed nieħdu wkoll il-miżura ġdida l-iskejjel tagħna illi l-moviment fl-iskejjel ikun f'direzzjoni waħda biss. Għal dan għad naħsib illi l-art tal-iskejjel jiġu indikati bis-sinjali sabiex dak li jkun isegwi magħhom. Għad naħsib ukoll illi fl-ispazji miftuħin tal-iskejjel fuq il-notice boards tagħna ikun hemm posters informattivi sabiex kull membru f'din l-iskola ikun jista' jinnota il-miżuri li għandu jieħu sabiex jipproteġi lilu in-nifsu.